Il-Partit Nazzjonalista joffrilek gvern serju kredibbli li jaf fejn irid jieħu lill-poplu Malti Wawċi. Kien dan li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-programm Analiżi fuq Net Television intervistat minn Julian Borg. Bernard Grech qal li kaġun ta' deċiżjoni żiena li qed jieħu l-Gvern Laburista mhux qed ibagħtu biss il-membri Laburisti involuti iżda qed ibagħti l-poplu Malti Wawċi kollu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif pajjiżna għandu tmexxija ta' gvern li ma jaħsibx minn qabel għal x'jista' jaffettwa l-poplu. Iżda minflok jindirizza l-kriżijiet meta jkun tard-twiss. Fejn jidħol li tal-ħajja. Dal-gvern mhuwiex ser jindirizza bis-serjetà. Għax dak kollu li ilna nofrulu issa u li joffrew l-imsieħba soċjali u qablu magħna l-imsieħba soċjali, qablu magħna l-esperti, dal-gvern ma jridx jagħmlu. Inna waħda mis-soluzzjonijiet inna ntuwilu 3 snin li jagħmel fond nazzjonali biex jgħin l-importazzjoni u l-esportazzjoni. Inna natuwilu din minn frar tal-2022. 3 snin. Għaddew 3 snin issa wkoll. Baqa ma ħadix. Mela minut li jekk jiġi xahar ieħor 6 xhur oħra jgħidlek ħa nipprova nagħmel xi ħaġa, temnux. Għax anke jekk jipprova jagħmilha, ser jipprova jagħmilha mhux għax konvint, għax hekk jaqbillu f'dak il-mument. Fakkar kif fid-deal ta' Vital Stewart rajna ħafna wedit li qatt ma twettqu. Rinnovazzjoni tal-Isptar San Luqa u l-Isptar Ġenerali Tawdex, il-ftuħ tal-klinika Fraħan ġdid, klinika finata fuq ta' Malta, sptar għas-saħħa mentali ġdid, dipartiment dedikat għall-omijiet u liedhom u lista li ma tispiċċaqat. Bernard Grech qal li dan mhux biss, hekk kif dan il-gvern falla lil kull persuna f'kull settur. Fis-settur tal-enerġija, fis-settur tal-edukazzjoni, is-settur tal-ambjent, l-investiment, il-ħolqien ta' xogħol ta' kwalità, it-traffiku u fatt ta' setturi oħra. U dan kollu quddiem il-fatt li l-Gvern Laburista sempliċement kabbar il-popolazzjoni bla ma ħaseb l-effetti li dan se jħalli fuq kull settur f'pajjiżna, xi ħaġa li tapprova nuqqas ta' direzzjoni fit-tul li għandu dan il-gvern. Bernard Grech jgħid il-Partit Nazzjonalista għandu pjan ta' mudell ekonomiku ġdid biex mhux biss isolvi problemi li jaffaċċja pajjiżna ta' kuljum, iżda sansitra jaħdem ukoll fit-tul. Għandna pjan ta' mudell ekonomiku ġdid. Imbagħad meta jinqalgħu affarijiet minn taħt, dak li indirizzahom ukoll, ma jrid ikollok pjan. Ma tistax tiggverna kif jigverna dan il-gvern, jqum filgħodu jgħid ħa nara x'se ngħid illum biex nipprova nirbaħ u niskurja punt u mbagħad nitlef tlieta ħin ieħor. Dak huwa il-gvern tal-lum, aħna qed nofrulek gvern serju, gvern kredibbli, gvern b'direzzjoni u gvern li għaffejrit jieħu l-poplu Malti Wawċi. Kristen Mamo għan Net News.